Minkejja li kien l-establishment li qalftu l-barra mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista 5 snin ilu, Adrian Delija issa fil-ġirja tiegħu biex jerġa' jsir kap mhuwiex inkwetat minn dawk li jiffurmaw parti minn din il-fazzjoni estremista u li tiddomina id-dar ċentrali. Fil-fatt ġurnalista ta' dan l-istazzjon staqsitu dwar kif iħossu wara li l-kontestant li ieħor Alex Borg kiser il-ftehim miegħu u ltaqa' ma' Ray Bezzina li huwiex prominenti fl-establishment nazzjonalista li mhux biss serva bħala segretarju tal-eks Ministru George Policino iżda wkoll bħala il-leminija ta' Bernard Grech. Kien propju wara l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn inbeda l-proċess biex jinħatar kap ġdid, meta Bezzina ltaqa' mad-deputat Awċi fi stabbiliment fil-Ħamrun u minn dakinhar iddeċieda li jikkontesta wkoll kontra dak li kien deskritt bħala l-akbar ħabib tiegħu. Kif tħossok li Alex Borg kif ser il-ftehim tiegħek miegħu wara li kellu laqa' ma' Ray Bezzina? Tħoss li se jerġa' jkollok tħabbat ma' dawn is-superpowers tista' tajtek fil-Partit Nazzjonalista? Jien ma interessani xejn minn Ray Bezzina. Fil-fatt din il-manuvra minn Borg li ġie deskritt bħala Trojan Horse anke mill-medja indipendenti għajmet furur fost dawk l-aktar qrib ta' Delija bħal missier is-sieħba tiegħu Emmanuel J. Gallia li fuq il-medja soċjali nfexxew jibbotjaw kontra Borg dwar in-nuqqas ta' lealtà tiegħu. Lil Delija staqsejnieh ukoll dwar jekk hu jinkwetax mill-membri tal-Establishment Nazzjonalista jekk hu kemm il-darba mill-ġdid jerġa' jsir kap nazzjonalista. Minkejja li dawn in-nies kienu fost dawk ewlenin li mexxew il-konġura biex neħħew minn kaf fis-sajf tal-2020, Delija għalinna li dawn assolutament ma jinkwetawx. Ma jinkwetawx il-membri tal-Establishment Nazzjonali? Assolutament ma jinkwetawniex.